Waqt attività kommemorattiva fl-Isla l-Partit Laburista sellem lil dawk kollha li minħabba twemmin tagħhom 50 sena ilu batew l-impożizzjoni ta' dnub il-mejjed. Fost dawn il-persuni l-membri tal-eżekuttiv tal-Partit Laburista u kif ukoll il-51,000 votant li minkejja d-diffikultajiet kollha taw l-appoġġ tagħhom lill-Partit Laburista. Indirizza din l-attività Sur Martin Ellul, Iben Ġużellu l-Mercer, deputat mexxej Laburista li 50 sena ilu indifen fil-Miżbla. Ellul qal li 50 sena ilu inżerat iż-żerrija tal-mibeda fis-soċjetà tagħna. L-eks deputat Laburista Ċensu Mowran li kontesta l-elezzjoni ġenerali ta' 50 sena ilu qal li fl-okkażjonijiet bħal dawn iħossu gburi li hu membru fih dan il-Partit Laburista. Patrimark Montebello saħaq li fil-waqt li għandna naħfru xorta waħda m'għandniex ninsew x'ġara 50 sena ilu għaliex il-forzi rreżistew il-bidla dak iż-żmien għadhom ma nagħlhom ukoll. Il-mexxej Laburista Joseph Muscat qal li din l-okkażjoni ma ġietx infakra sabiex niftħu l-feriti, iżda sabiex jingħalqu. Sostna li l-moviment li kiber madwar il-Partit Laburista irid statu knisja separati minn xulxin. Joseph Muscat iddeskriva l-Partit Laburista bħala l-moviment ta' drittijiet ċivili. Sostna li l-Partit Laburista huwa l-moviment ta' drittijiet ċivili u fil-futur bħalma kellu fl-imoddi ser ikollu momenti oħrajn fejn ser ikollu jagħti prova ta' dan. Kif kellna mument ta' prova ftit ilu, jerġa' jkollna mumenti ta' prova oħra. U mhux qed nitkellem dwar elezzjonijiet, għax l-elezzjonijiet jiġu u jmorru. Qed nitkellem dwar mumenti ta' prova fejn irridu nkunu lesti bħala moviment li jiftaħ il-bibien lil dawk kollha illi jemmnu fil-libertajiet ċivili, illi nkunu lesti li nisfidaw ix-xekel tal-konservattiżmu. Il-mexxej Laburista semma numru ta' drittijiet ċivili li għandu jmexxi l-qudiem il-moviment li kiber madwar il-Partit Laburista. Fosthom l-introduzzjoni tal-liġi tal-IVF, liġi li tara fl-unjoni ċivili bejn il-koppji tal-istess sess, tneħħija taċ-ċensura mix-xena tal-arti u l-letteratura u kif ukoll 7 emendi kostituzzjonali li jirriflettu l-aspirazzjonijiet ta' pajjiż żagħżugħ u ambizzjuż. Il-mexxej Laburista għalaq billi saħaq li 50 sena ilu għalkemm il-Partit Laburista kien f'minoranza kien fuq in-naħa tajba tal-istorja ta' pajjiżna.